Meta fl-aħħar jiem Il-Partit Nazzjonalista tkellem dwar l-Airmalta ħawwat il-figuri u għalhekk bena l-argumenti kollha tiegħu fuq premessi żbaljati. Tixed dan ħars lejn ir-rapporti finanzjarji tal-linja nazzjonali tul l-aħħar snin. Fis-sena finanzjarja li spiċċat f'Marzu li għadda, l-Airmalta tilfet 16 miljun euro. Fis-sena finanzjarja ta' qabel, dak it-telf kien 31 miljun euro. 40 miljun fl-2012 u 78 miljun euro fl-2011. F'kull każ dawn jinkludu l-ispiża biex il-kumpanija topera u spejjeż marbuta mar-ristrutturar. B'hekk bejn l-2013 u l-2014 l-Airmalta naqset it-telf bin-nofs. Iżda skont Robert Arrigo u l-Partit Nazzjonalista l-Airmalta żiedet it-telf. Dan għax meta ġew biex jistmaw it-telf tal-2014 użaw it-telf operattiv u ta' ristrutturar maduda f'daqqa. Iżda fil-każ ta' snin ta' qabel semmew biss it-telf tal-operat. Kien għalhekk li waslu għal konklużjoni li it-telf żdied, meta fil-verità analiżi sempliċi tal-figuri tal-Airmalta turi li fis-sena finanzjarja li għalqet f'Marzu li għadda it-telf naqas.